Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi it-tlieta filgħodu laqgħa lill-amministrazzjoni tal-General Workers Union sabiex jiġu diskussi diversi oqsma li jolqtu il-Ministeru tiegħu. Fil-laqgħa huwa qal li ser ikunu indirizzati mill-ewwel il-problemi li hemm fit-trasport pubbliku. Mizzi stqarri li dawn il-problemi huma fuq tliet fronti kemm min-naħa ta' min jipprovdi s-servizz, kemm il-ħaddiema u anke min-naħa tal-konsumatur. U għalhekk li ħabbar li l-problemi f'dan is-settur ser jibdew ikunu indirizzati sa xahar u nofs ieħor, filwaqt li l-bidliet il-kbar ser jibdew jidħlu fis-seħħ wara diskussjonijiet mal-entitajiet mill-quta. Mizzi saħaq li jinkwetaħ ferm il-mod ta' kif jingħataw il-kuntratti u stqar li ser ikun qed jaħdem sabiex dawn ikunu accountable, trasparenti, jitlestew ma' żmien maqbul u jżommu mal-budget. Mizzi tkellem ukoll dwar il-fatt li meta daħal fil-Ministeru sab fondi tal-Unjoni Ewropea li kienu ser jintilfu u qal li dwar dan ittieħdu l-passi neċessarji biex dan ma jseħħx. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-Union għandha interess qawwi fis-settur tat trasport pubbliku minħabba li qatt ta' ħaddiema huma msieħba tagħha. Tkellem dwar il-qasam tal-kostruzzjoni u qal li qatt qed ikun hemm ħafna inċidenti u għalhekk is-sigurtà fuq il-post tax-xogħol għandha tingħata l-importanza li jistħoqilha. Zarb tkellem ukoll dwar it-tenders u x-xogħol prekarju u sostna li dawn il-kuntratturi li ħaddmu b'xogħol prekarju għandhom ikunu blacklisted. Tony Zarb qal li l-Union laqet b'sodisfazzjon il-fatt li l-Gvern ġdid mhux ser jaċċetta xogħol prekarju.